Appell għal-rispett, appell għad-dinjità. Dan kien il-qofol tal-messaġġ fi protesta sikta quddiem il-faċilità korrettiva ta' Kordin mill-eżekuttiv tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista, messaġġ li jirrifletti l-karba tal-ħafna wara l-mewt ta' żagħżugħ ieħor waqt li kien għal riabilitazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Net news għal-kummenti ta' Gabriel Mikallef, il-President tal-MZPN, fejn qalinna li persuni li jkunu qed iservu sentenza fil-ħabs iridu jaffaċċjaw is-sentenza tagħhom b'mod dinjetuż. Ovvjament bħala MZPN wara dak kollu li rajna jiġri fl-aħħar ġimgħat deċidejna li nagħmlu din il-protesta silenzjuża bħala turija ta' rispett, però anke bħala messaġġ biex persuni li jiservu s-sentenza tagħhom fil-ħabs f'din il-faċilità korrettiva, ovvjament ikunu qed ifittxu biex iġibu lura d-dinjità u r-rispett lihom infushom, każijiet bħal dawn ma jerġgħux iseħħu. U minn hawnhekk qed nagħmlu appell lill-awtoritajiet konċernati, il-mexxejja tal-pajjiż biex jagħtu widen għal dawk li qed jgħidu l-entitajiet konċernati biex episodju ikraħ bħal dan ma jerġax iseħħ f'din il-faċilità. L-appell tal-MZPN huwa biex ikun hemm riforma sħiħa fil-ħabs li tħares il-ħajja, id-dinjità u drittijiet tal-ħabsin filwaqt li tirrispetta l-irwol tagħha bħala faċilità ta' riabilitazzjoni u mhux ta' vendikazzjoni. L-appell is-sokta biex ir-riforma li jeħtieġ li ssir illum qabel għada fosthom ukoll jkunu provduti trattamenti xierqa lil vittmi ta' droga il-bogħod mill-faċilità korrettiva ta' Kordin.